Dominic Cini, sellimlek, nibda biex nirringrazzjak tal-li aċċettajt li taqsam magħna din l-esperjenza li seta' kellha konsegwenzi fermar. Sibt pagamenti mill-kont tiegħek li ma kontx għamilt int. Tista' tirrakkonti iżjed dwar dan? Il-ġimgħa l-oħra konna ħanorqdu fil-għaxija u nirċievi bejn wieħed u ieħor bejn 20 u 25 SMS li jgħidlek meta normalment ikollok kard meta tixtri jibgħatlek SMS li xtrajt. U rċevej daw f'daqqa. U dak il-ħin ħaġtara jiena u terġa' laqas stejt forsi min jekk jaħħekkjaw il-kard minn Malta, minn barra minn Malta. Tan probabbli tħalt f'xi sajt biex nixtri xi ħaġa, kulħadd jixi ħwejjeġ affarijiet oħra. U dak il-ħin tant ħatqata li ċempilt il-bank, dal-bank partikolari li għand il-viża u għalu li tepanikja xejn, għalu li issa ninvestigaw aħna u nsiru nafu minnu u inti ħajirtornaw il-flus lura. Ħadu li bej wieħed u ieħor 300 euro. Tuża ħafna l-online shopping. Tuża ħafna l-Visa. X'mezzi tuża? Tuża l-mezz ta' PayPal jew PayPal or naħduha kelli l-mistoqsija nerġgħu? Okay. Tuża ħafna tagħmel ħafna. Tieni mistoqsija ħanibda. Tagħmel ħafna użu mill-online shopping. Tuża s-servizz ta' PayPal jew tuża l-Visa dirett? Le, sfortunatament il-PayPal ma tantx kont nuża. Issa meta ġarraf tuża millhom il-qudiem ħan iddeċidi li żgur nużax meta tafda Visa. Post ma tafx fejn sejra l-kart tiegħek u dik li ġara probabbli. Fiex kienu jkonsistu dawn il-pagamenti jekk ma jimpurtax insaqsik? Ħafna kollox, ħwejjeġ, mużika minn iTunes, cinema minn Pariġi, kollox. X'inhu l-appell tiegħek għal dawk in-nies li jagħmlu l-użu mill-online shopping? Speċjalment il dawk il-ġenituri li jħallu t-tfal tagħhom jużaw il-kart bla doġġ għall-logħob fuq il-kompjuter. Tafdaw il-ħadd. Laqqas Malta ħseb wara website li ma tafux ta' min hi. Forsi kont ħadd tiftakar jekk tħadd xi websites partikolari li s-soltu ma kontx tidħol fihom fil- Nidħol ħafna, nixtri ħafna fuqejjaħ, nuża make-up għax make-up artist, kollox nuża mużika għax naħdem fil-qasam tal-mużika, ma nistax ngħid fejn kienet dik il-website li forsi għamlu dal-frodi, bażikament. Għamilt rapport lill-pulizija? No, għax qed nistenna il-bank, ħammur il-bank, mill-aktar fis possibbli biex intihom statement ta' x'infaqt jiena u tal-li ovvjament li ma nfaqx jiena u mbagħad jagħmlu l-kalkoli tagħhom ħa nistenna risposta tagħhom.